Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar il-mina li taqqat lil Malta ma' Għawdex. Wara li fi 17 ta' April il-Parlament ivvota b'mod unanimu favur il-proġett ta' link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Fid-dibattitu mal-Prim Ministru Joseph Muscat, Adrian Delia ħareġ jgħid li għandu tħassib dwar dan il-proġett tant meħtieġ għall-Ewċin. Iva, jiena għandi konsern kbir. Iżda l-Prim Ministru qal li huwa deċiż li jwettaq il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Proġett li ser isir fuq medda ta' snin u li jinvolvi minn tal-inqas żewġ leġislaturi biex itejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Jien deċiż li din il-mina ssir. Adrian Delia mar Lura Mill-Appoġġ tiegħu lejn il-mina bejn iż-żewġ gżejjer għax qal li d-deċiżjoni tiegħu se jagħmilha wara li jistenna r-rapporti. Delia jbiddel il-pożizzjoni tiegħu ġimagħtejn biss wara li vvota favur mozzjoni mresqa mill-Gvern dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Meta naraw ir-rapporti kollha, hemmhekk irridu nitħattu biex ikunu nistgħu nieħdu deċiżjoni li ħajkollha impatt tan-numru kbir ta' snin. Il-Prim Ministru fakkar lil Adrian Delia li fil-Parlament qablu b'mod unanimu dwar il-proġett tal-mina. Proġett li dwaru diġà hemm rapport dwar l-impatt soċjali. Il-Parlament iddeċida ħassir li rapporti biex jgħinuna li ssir bl-aħjar mod. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista kompla jikkonferma li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar dan il-proġett u issa jgħid li trid tittieħed deċiżjoni finali dwaru. Intant il-mina bejn Malta u Għawdex kompli tikxef il-qasma li hemm bejn il-fazzjoni ta' Adrian Delia u l-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Simon Busuttil kien jattakka lill-Prim Ministru sabiex jibda jaħdem fuq il-proġett tal-mina. Iffaċċjat b'dan mill-Prim Ministru, Adrian Delia qal li m'għandux għalfejn jaqbel, b'referenza għal Busuttil. Il-predeċessur tal-kap tal-oppożizzjoni kien jattakkani kull sena mhux qed taġlu biżejjed. Issa għandi l-kap tal-oppożizzjoni ġiet li qed jgħidli qed taġlu iżejjed. Forsi xi darba jaqblu flimkien għarfu ħaġa M'għandniex għalfejn. Aħjar. M'għandniex għalfejn. Ġifieri Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.